Fi żmien 4 snin biss, il-pazjenti li jeħtieġu l-kimoterapija f'pajjiżna żdiedu bit-triplu. Fil-fatt, l-att ta' pazjenti li ngħataw l-għajnuna biex jirċievu trattament tal-kimoterapija żdied minn 245 pazjent fl-2018 għal 771 il-pazjent fl-2022. U dan wassal biex l-ispiża żdiedet minn 8.5 miljun euro għal 19 miljun euro fuq 4 snin. Kien fid-daw ta' dan li kif inhi tradizzjoni, fl-ewwel sib ta' Wissu sar il-ballu tal-qamar ta' Wissu fil-Palazz Verdala Brisdi Malta Community Chess Fund. Din kienet il-ħames u l-aħħar edizzjoni tal-ballu organizzata taħt il-presidenza tal-President George Vella. F'kemtejn tal-okkażjoni, il-President Vella ratħajl li kull min attenda l-ballu tal-qamar ta' Wissu għaliex il-kontribut tagħhom huwa kruċjali biex il-Malta Community Chess Fund tkun tista' tkompli tassisti lil kull min ikollu bżonn l-għajnuna tagħha fost oħrajn pazjenti li qed jingħataw il-kimoterapija. Il-President qal li l-uffiċjali u l-ħaddiema tal-Malta Community Chess Fund huma s-sinsla tal-fondazzjoni u għalhekk irringrazzjahom għad-dedikazzjoni u għall-impenn tagħhom biex jipprovdu l-aqwa servizz lil eluf ta' pazjenti. The August Moon Ball has over the years become a much awaited occasion by many. It has become a fixture in Malta's calendar of events. Every year we meet here in this historic setting, all elegantly dressed up with a noble aim in mind, that of supporting the honourous work that the Malta Community Chest Fund carries out on a daily basis to support those amongst us that fall on difficult times, mostly because of sickness. Il-President esprima apprezzament tal-ħidma li wettaq iċ-Chairman tal-Kumitat Organizzattiv tal-Ballu, il-Markezin Daniel De Petri Testaferrata, biex dan l-avveniment wieħed mill-akbar bris il-Malta Community Chess Fund ikun ta' suċċess. Irringrazzja wkoll il-membri kollha tal-Kumitat Organizzattiv u lill-imsieħba u lill-entitajiet għall-appoġġ kontinwu tagħhom. Minnaħa tiegħu il-Markezin Daniel De Petri Testaferrata wkoll ratħajl il-kumpaniji u l-entitajiet kollha li bl-għajnuna tagħhom setet titella edizzjoni oħra. U ringrazzja l-President ta' Malta u lis-Sinjura Miriam Vella għall-appoġġ kontinwu tagħhom tul l-aħħar 5 edizzjonijiet tal-ballu tal-qamar ta' Wissu. Fost dawk li attendew kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonista Bernard Grech flimkien ma' Martu Enmeri.